Ir-Repubblika, installazzjoni artistika ta' Pierre Portelli maħsuba biex tfakkar l-40 sena anniversarju mill-kisba tar-Repubblika. Din l-installazzjoni tinstab fi Pjazza Teatru Rjal u Pierre Portelli spjega kif din tqiegħdet f'din il-pjazza bħala riflessjoni ta' spazju demokratiku, sinonimu maċ-ċittadini Maltin u l-liberta tal-espressjoni. Huwa qal li l-installazzjoni tar-Repubblika tiċċelebra l-irwol taċ-ċittadini bħala protagonisti ewlenin fi proċess partiċipattiv li huwa rifless permezz tal-użu tal-ħoss u l-vuċi. Pierre Portelli qal li Repubblika hija installazzjoni interattiva li tistieden lil pubbliku jsir parteċipant attiv u jsemma leħnu minnha. Maħduma minn ħadid li mhux irfinut u mhux irfinut apposta għaliex hija speċi ta' work in progress, hija l-element ta' work in progress. Imma barra minn hekk il-ħadid għandu jurik ċerta saħħa fiha. Il-Ministru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali Owen Bonnici stqar li din l-installazzjoni mibnija faċċata tal-Parlament tirrifletti kemm il-Parlament għandu jkun ir-rappreżentanza tal-vuċi tal-Poplu. Għaldaqstant din l-installazzjoni tiċċelebra l-preżent u l-aspirazzjonijiet tal-Maltin għal-futur. L-installazzjoni Repubblika se tkun esebita għal-pubbliku għall-4 ġimgħat li ġejjin. Qabelha saru 3 oħra biex ifakru l-ħelsien, l-indipendenza u s-sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea.